Mela, mhux l-ewwel darba li tkellimna dwar il-lob responsabbli u qed nagħtu daqsxejn importanza wkoll waqt il-programm Kalamita dwar dan. Għandna lil-Miss Shirley Abela. Good afternoon. Good afternoon. Grazzi tal-li għal darba oħra ġejta hawnhekk mhux l-ewwel darba li qegħdin nitkellmu aħna. Shirley tagħmel talks dwar lob responsabbli ġewwa l-iskejjel. Eżatt. U nagħtuhom importanza daw it-talks ġewwa l-iskejjel. Ħafna. Għalfejn? Mela, l-ewwel ħaġa nibdew biex dejjem insemmi t-teknoloġija qiegħda tieħu over ħafna Veru. fil-ħajja ta' tfal tagħna. Il-lob kif sar illum. Għadni ġejja minn żewġ talks illum, kelli naqra day busy ħafna, fis-sens għadni kif iltqajt ma' 105 student ġol l-iskola primarja taż-Żejtun. Il-feedback li nara ġifieri u mhux il-feedback li jien meta nistaqsi tfal xi tħobbu tilagħbu biex tħobbu tilagħbu l-aktar it-teknoloġija. Ma nafx. Immens, m'hemmx way oħra. Titħol fi għallum il-ġurnata u dal-ħafna lob online. Eżatt. U inti per eżempju biex tagħmel step ieħor jew biex tixtri weapons jew jinnaf biex tkompli l-stage li jmiss. Dak jidħol parti mill-lob jew mhux daqshekk li inti trid per eżempju ta' żgħira tiddependi li trid titlob per eżempju jinnaf il-flus il-ġenituri tiegħek biex inti tagħmel stage ieħor. Iva. Taffettwa dik jew mhux tant. Taffetwa ħafna. Infatti jiena t-talks nagħmilhom studenti li għandhom 8 snin, 8-9 snin. U meta nibdew nitkellmu fuq affarijiet fej tabgrade għall-logħba, fej jidħlu l-flus, fej jidħol il-flus, it-tfal isemmu. Ġili jisemmu li jgħidu li Iva, jiena ngħid il-ġenituri biex jixtru li l-affarijiet, biex nabgradja. Sorry, ma kemm importanti wkoll xkultant, pereżempju xi ħadd bħali, idaħħal l-affarijiet darba tal-viża jinnaf tal-kartja, u mbagħad kemm dejjem issiba faċli, ġifieri jekk għal-mod tal-kelma l-ġenituri għandhom jinnaf il-viża cards tagħhom, whatever. Edin diġa saved fuq il-laptop, fuq il-computer, fuq il-tablets, għara kemm iktar faċli li daw it-tfal baqgħu għaddejjin ma talbux permess. Ħafna. U diġa edha problema. Edha problema Tiziana li jedin niltaqgħu magħha li tfal, teenagers li qegħdin jieħdu l-credit cards tal-ġenituri tagħhom, daw ġast kemm idaħlu n-number, daw darba ddaħlu n-number, all right? Mill-ewwel jidħol fis-sistema tal-gaming tagħhom tal-lob u ovvjament jibqgħu jixtru, jilagħbu l-ammont nieżel tal-ġenituri u hawnhekk jiena nappella dejjem biex il-ġenituri joqogħdu attenti. Joqogħdu attenti anka fejn jidħlu l-credit cards tagħhom. Forsi t-tifel u t-tifla mhux qed jagħmilha b'intenzjoni ħażina, għalih mhix intenzjoni ħażina, għax għalih irid jilgħab. Wej biex ikompli jilgħab. Fimt? Imma jekk toqgħod qis il-problema, ħadd tiġi problema. Ġek. Daw it-talks kemm issibu feedbacks, pereżempju tfal x'domandi saqsu. Eżempju, meta inti tmur titkellem fl-iskejjel. Isaqsu. X'inhija il-main, pereżempju, question, id-domanda l-iktar li saqsu? Mela, it-tfal tara challenge minnhom tgħidli kif jibdew isaqsu ċertu affarijiet fejn jgħidli tfal jgħiduli insemmilhom ċertu tip tal-lob li mhux adatta tal-età tagħhom. Għax jiena dejjem ovvjament f'din l-awareness talk dejjem insemmu li huma għandhom jilagħbu lob li huwa adatta tal-età tagħhom. Issa, ikun hemm min meta nsemmilhom ċertu lob u jollu subajhom li jilagħbuha u jien ngħidilhom imma taf li dik għadek m'għandekx l-età tagħha u jibdew jgħidulek imma x'qed nagħmel ħażin, ma fiha xejn ħażin. Ek jaħsbu għalihom ek jarawh il-lob li hemm xejn ħażin, imma infatti iħalli ħafna effett. U l-effett diġà qegħdin narawh. Qegħdin narawh anke f'ċertu behavior, impulsivity, l-way kif jirrispondu tfal. It-tfal saru anke jekk ma jqogħdux attenti u din appella wkoll il-ġenituri li jridu joqogħdu attenti. Il-ħin, jillimitaw il-ħin. Kemm qegħdin idumu jilagħbu tfal. Għax jekk inti mista tillimita ħajkollok problema. Mhux se niddivja s-suġġett, imma pereżempju jiena għallima, ġifieri nara ħafna tfal. U xi kultant pereżempju nsaqsu l daw it-tfal jaqraw. U f'daqqa waħda dal-aċċent joħroġ b'mod indeskrivibbli, ma nafx minn fejn ġabuh.
Fil-verità tajt mela ara naqra l-influenza sempliċi ta' televiżjoni jew programm pereżempju li aħna qegħdin nisimgħu ċertu aċċent. Jiġifieri kollox jaffettwa, ma nistgħux ngħidu, imma dawk għax jaraw ħafna television. Għax inti tkun qed tara qed jilagħbu dan il-logħb. Illum il-ġurnata hawn ħafna means and ways, pereżempju anke logħb edukattiv insibu, jiġri naħseb trid tiġi wkoll daqsxejn mill-kbar, mill-ġenituri illi jżommu daqsxejn fimt ridni mhux pereżempju għax u le għax joqgħod. Eżempju. Naħseb wieħed irid ikun naqra responsabbli wkoll, x'taħseb kej? L-odwa tajba. Biex inkompli mal-kollega tiegħi xer li l-importanza qiegħda fil-kontroll u fil-responsabilità kif qed tgħid tajjeb ħafna inti wkoll. Li t-tfal tagħna mhux ma jilagħbux. Aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra l-tfal tagħna jilagħbu. It-tfal tagħna għandhom ikollhom il-ħin li jistrieħu u li jagħmlu attività li jieħdu pjaċir jagħmluha. L-importanti hu li t-tfal tagħna ikollhom kontroll kemm ta' ħin li jilagħbu fi bracket ta' ħin u iżommu il-kontroll ma' dak il-ħin. Issa l-importanti hu li l-ġenituri jżommu għajnejhom miftuħin biex jekk it-tifel għandu sija logħob fil-ġurnata mis-seba' ma jieħux lit u l-prijorità fil-ħajja tiegħu għandha tkun dejjem l-iskola, il-ħajja soċjali u mhux il-logħob jieħu first and foremost precedence in his life. Il-vizzju tal-logħob għandu konsegwenzi kbar miegħu. Jekk persuna għaddejja mill-vizzju, aħna rridu nżommu f'moħħna li mhux ibiss ikollha bżonn għajnuna il-persuna li għaddejja mill-vizzju, imma wkoll dawk viċin tal-persuna. Normalment ikunu il-partner, normalment ikunu tfal ukoll. Meta persuna viċin li vvizzjat, x'qed nirreferi għaliex ikollha bżonn għajnuna għaliex għax tgħaddi minn mumenti depressanti, tkun taħt xokk għaliex il-partner tiegħi waqaf din is-sitwazzjoni. Kontinni ngħidlu ara fiex ġabni. Dawn huma kollha reactions li persuni tal-madwar iħossu u huma wkoll ikollhom bżonn għajnuna għalhekk jiena minn hawnhekk inħeġġeġ lil kull min qed jismani u għaddej minn din il-problema biex ċemplu fuq il-linja ta' għajnuna nazzjonali li aħna nħadnu 1777. Hawnhekk nixtieq nieħu l-okkażjoni wkoll biex insemmi li ħdimna fuq website ġdida fuq l-istess indirizz www.rgf.org.mt. Għamilna website aktar attrajenti online, aktar user-friendly. Is-servizz ta' chatline għadu hemmhekk, bottom right hand corner, tistgħu tiċċettjaw flok iċċemplu mal-istaff imħarreġ tagħna. Ngħidu wkoll li kollox jekk ma tix tagħti ismek tista' tibqa' Ekku. Persuna żomm l-anonimità kollha u aħna ħanżommu l-konfidenzjalità assoluta tagħna wkoll. Semmejna biex naqbad lilkom it-tnejn Sewa. Għax-xer li tispeċjalizza iktar fuq dawn it-talks ma' tfal, u mbagħad kien jitla' iktar stages ta' adulti. Però semmejna wkoll li t-tfal jiġu affettwati jekk hemm l-vizzjat, pereżempju, għandu tfal jew għandha tfal. Jiġu affettwati wkoll, imma kif għax xi kultant pereżempju tfal ma jifhmux x'inhu għaddej. Kif tista' tkun din it-tfal kif kulħadd jaf jixorbu ħafna. Ġifieri jindunaw li
fil-familja trid u ma tridx tkun għaddejja problema. Normalment kif jiġu affettwati t-tfal? It-tfal jiġu affettwati fl-attendenza tagħhom fl-iskola, fil-reactions tagħhom fil-ħajja soċjali mal-ħbieb tagħhom jibdew normalment jinqataw għalihom għaliex għax il-missier jew l-om il-ġenituri jkunu għaddejjin mill-problema relatata ma' vizzju, dan ma jħolx u jorbot mal-vizzju tal-lob biss, imma kull vizzju. Ikunu mdejqin it-tfal u ikunu jridu li l-affarijiet jitjiebu u imorru għall-aħjar. Iva, nerġa' nirrepeti, il-persuni tal-madwar li vvizzjat għandhom bżonn l-għajnuna wkoll. Jiġifieri jekk inti qed tħossok imdejqa qed tagħti l-kolpa lilek innifsek il-ħtija lilek innifsek ta' dan li qed jiġri. Tinsab finanzjarjament batuta minħabba li l-partner tiegħek għaddej mill-vizzju qed jonfoq ħafna flus fuq il-lob flok fl-affarijiet essenzjali għall-familja. Iva, dawn huma stejjer li nisimgħu. ċemplu wieħed 777 hemmhekk hemm staff 24 siegħa lesti biex jagħtukom l-għajnuna. Aħna naħdmu jitfit ma' entitajiet oħrajn, Richmond Foundation, l-FSWS, Caritas, dejjem jiena nirrepeti l-importanza kbira li inkomplu aħna l-entitajiet naħdmu jitfit biex inkomplu nwessaw il-firxa ta' għajnuna tagħna għall-persuni li tant għandhom bżonn. U hija importanti wkoll li mhux biss li vizzjat irid iċempel jew jibda u anzi il-persuni tal-madwar jekk iħossu li huma wkoll jistgħu jagħmlu xi ħaġa għaliex le tistgħu iċċemplu intom ukoll issaqsu mistoqsijiet u mbagħad minn hemmhekk pereżempju intom tistgħu tagħtu il-gwida li suppost għax normalment sakemm qisek tieħu dak il-pass tkun betqila. Ekku l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli u l-aktar pass importanti. Aħna narfu dan mhux biss li persuna tinduna li għandha bżonn l-għajnuna, imma wkoll li tinduna li għandha problema. Żewġ passi inizjali, żewġ passi importanti u żewġ passi diffiċli. Allura aħna sta għalina bħala ħaddiema tal-fondazzjoni li meta nirċievu it-telefonata ninżlu għal-livell tal-persuna li tkun qiegħda iċċempel. Inħeġġeġ lil kull min qed jismani hemm barra biex tiddejqu xejn, l-għajnuna qiegħda hemmhekk ċemplu wieħed 777 jew inkellek kuntattjawna wkoll fuq il-website tagħna nerġa' nirrepeti www.rgf.org.mt. Kemm il-darba semmejna wkoll biex nagħmluha ċara mhux qed ngħidu illi inti jien naf għamilt imħatra żgħira jew lab xi ħaġa żgħira tal-flus. Ġifieri hija għalhekk tisejja vizzju hija ongoing. Ġifieri waħda kuljum, tnejn, tlieta, ġifieri hemmhekk ta' vizzju ġifieri biex Lili, aħna maħniex qegħdinaw biex nallarmaw lin-nies. Il-fondazzjoni mhix kontra li persuna tilab b'mod fi kreattiv u ta' divertiment. Dejjem mhux għat-tfal tagħna biss imma dan jgħod għal kulħadd. Dejjem li meta nilagħbu nimxu mal-kontroll ta' ħin, speċjalment fejn jidħlu tfal, u mal-kontroll ta' flus fejn jidħlu l-adulti. Jekk persuna ta' għandna dan il-feature li Kalamita qiegħed dejjem jagħmel bħalissa nagħmlu l-kampanja dwar il-heart failure. Għandna dan il-feature li Kalamita qiegħed dejjem jagħmel bħalissa nagħmlu l-kampanja dwar il-heart failure nafu li hija waħda mill-ogħla rata u Malta li n-nies għandhom problemi tal-qalb. U għaw imwiet ukoll li kkawża bekk. Għandna dan il-promo li sabiħ li segwih għaliex fih talima sabiħa. Ġifieri fl-istess ħin naħseb huwa